Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar id-dil fuq l-art ta' Spinola u l-Gvern spiċċa tilef minna mijiet ta' eluf ta' euro issemmi kemm il-darba kif ma setax jistabbilixxi ċerti fatti minħabba nuqqas ta' dokumenti u traċċi ta' kif saru l-affarijiet. Iżda f'waħda mill-konklużjonijiet tiegħu l-Awditur Ġenerali jagħmilha ċara li fid-deċiżjoni aħħarija ta' kif kellu jsir trasferiment tal-art kien hemm l-involviment tal-Ministru li ma kien ħadd għajr Jason Azzopardi. Dan l-uffiċċju kien limitat minħabba nuqqas ta' dokumentazzjoni dwar dan l-istadju importanti tal-proċess, jgħid l-awditur, meta ġie biex jinnota il-mument fejn ittieħdet id-deċiżjoni ta' kif kellu jsir it-trasferiment tal-art. Iżda iżid li hemm indikat element ta' involviment ministerjali għaliex kien wara laqa mal-Ministru il-kap tas-Segretarjat u s-Segretarju Permanenti li kien rakkomandat li tinbih l-art. Dan kollu isir iktar serju f'kuntest fejn fl-iktar momenti kritiċi tal-proċess dan ma kienx dokumentat. L-NEO innotat in-nuqqas ta' dokumentazzjoni kienet is-sentenza miktuba iktar minn darba fir-rapport. L-NEO ma setax iddetermina kif il-Gvern ħad deċiżjoni li jneħħi l-proprjetà wara li l-qorti ddeċidiet favorih. Kompla jingħad f'dan wieħed minn sensiela ta' 5 rapporti li jitfgħu dawl dwar kif Jason Azzopardi kien imexxi id-Dipartiment tal-Artijiet. Bin-nuqqas ta' dokumentazzjoni l-NEO kien marbut li joqgħod dwar dak li ntqal fil-laqat għall-Awditur Ġenerali li fir-rapport tiegħu jgħid ukoll li kien hemm ġudizzju ħażin meta l-Ministru responsabbli ddeċieda li l-art tinbih lil dawk li kienu responsabbli t'abbuż fuqha. Kien hemm nuqqas ta' trasparenza totali, jgħid l-awditur f'partijiet oħra tar-rapporti li bħal oħrajn qablu jikkundanaw il-mod kif art pubblika b'valur miljonarju spiċċat għand il-privat fi proċess jinten minħabba l-mod kif żviluppa. Dan ir-rapport u dwar is-sit li l-Awditur Ġenerali qal li jiswa 2,400,000 euro. Id-Dipartiment tal-Artijiet taħt it-tmexxija ta' Jason Azzopardi bijaw l-kumpanija li tilfet kawżi l-qorti dwar l-istess sit għal 525,000 euro.